Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li dejjem ikun fuq quddiem-net biex jipprietka u jattakka lil Malta fuq is-saltna tad-dritt jinsab f'nofs kontroversja ta' inkjesta kriminali brabta mal-legat korruzzjoni u frodi fid-Dipartiment tal-Artijiet propju fl-istess perjodu meta hu kien segretarju parlamentari tal-Artijiet. Fil-jum tal-ħadd il-Gazzetta Llum ippubblikat kif fid-9 ta' Mejju ta' 7 snin ilu kienet infetħet inkjesta mill-Maġistrat Giovanni Grixti dwar frodi, miżappropriazzjoni u korruzzjoni brabta ma' deċiżjonijiet li ttieħdu minn dan id-dipartiment li dakinhar kien immexxi minn Azzopardi. Dil-inkjesta tinvolvi deċiżjonijiet li kienu ttieħdu brabta ma' art pubblika li ngħatat lil persuni li għandhom djar f'Għajndwieli, post li jaqa' taħt il-kostitwenza tal-istess Azzopardi. Ta' min isemmi li l-ispettur li kien inkarigat minn dan il-każ kien Jonathan Ferris li llum ippubblikat kif waqt li l-inkjesta kienet għadha miftuħa u Ferris ressaq ir-rapport li seta' u jista' jkollu konsegwenzi fuq il-karriera politika ta' Jason Azzopardi. Ferris spiċċa rikorra għand l-istess Azzopardi biex dan ikun l-avukat tiegħu. F'kummenti mal-Gazzetta d-deputat nazzjonalista ammetta li hu kien approva s-sejħa tad-Dipartiment tal-Artijiet fil-Gazzetta tal-Gvern għax skontu hekk huma l-proċeduri legali. Affaċċjat fuq din il-kontroversja fil-programm Extra l-ħamis li għadda mill-ġurnalist Xavier Balzan, Jason Azzopardi nfixel u għalli din inkjesta ma jafx biha. Fuq frodi, fuq korruzzjoni, fuq trading in influence. Affarijiet tal-lens. Fi meta inti kont responsabbli politikament. Ilhom miftuħin, ma nafx ma tafx biha, ġifieri di. Kombinazzjoni kien fetaħa Ispettur Ferris, Jonathan Ferris, li din defendejt. Jekk tistaqsih jista' jgħidlek. Ftit wara qal li ma jeskludix li hemm inkjesta. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari li infetaħ mill-Ispettur Jonathan Ferris fuq il-lens fi żmien meta inti kont responsabbli mill-lens. Ma niskludix. Le, fiċ-ċert, jekk trid nistantik il-referenza, Għamel xogħlu, tajjeb. Le, l-inkjesta għadha miftuħa. L-inkjesta għadha miftuħa, 7 snin wara. Infatti il-Malta Today ippubblikat ukoll kif lura fl-2015 Jason Azzopardi talab lill-Maġistrat Monika Vella li mbagħad kienet ħadet dan il-każ f'idejja sabiex taraq l-inkjesta u sabiex jgħinha ħalli ma tinqalax kontroversja politika. Hawnhekk hu qal li m'għamel l-ebda irregolarità. Jason Azzopardi huwa wkoll avukat ta' Jonathan Ferris. Intant il-Gazzetta Malta Today qalet kif l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali talab lill-Maġistrat Vella sabiex tagħti spjegazzjoni ċara għaliex din l-inkjesta għadha ma ntemmitx 7 snin wara.